Isma' di. Allura dil-ġimgħa kelli meeting ma' xi ħadd fuq l-internet u video conferencing, insomma taf kif inti bħalma ġieli nagħmlu bl-Skype u hekk. U rrid l-arti blani. Kont hekk bil-ġilek u pulit. Imma kelli bżonn niċċalaq daqsxejn u taf inti t-temp għadu ma qalibx u kienet naqra sħana. Allura kont bix-shorts minn taħt u ma kontx bħal sitt twil. U niżilt nara l-kamera hekk u ġejt nidher li qiegħed bix-shorts l-lum minix qiegħed bix-shorts illum tallim tal-lezzjoni naħseb issa. Din hija l-poddan numru 564 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-podda tal-lum se nisma' mingħand Luke Sherry u Noah Fabri, ir-rem Hughes u Renzo Spiteri fl-imkien ma' Erika Muscat. U biex nibdew llum din mingħand Chasing Mondays. Kont mitlu fil-ħsieb meta rajtek għaddejja ta' siġra f'nofs it-triq fejn labna fit-tfulija żmien ħellu fejn bqajtli m'għadniex dawk it-tfal kien lejl sajfi meta iltqajna taħt id-dwar għax inti rajtni u inti tajtni l-iskoss li kelli bżonn biex jiena ngħidlek iva mela iva mela Saf wieħed erba' tfal fejn marru 10 snin iż-żmien bħal ħolma għadda minnu sibna lil xulxin għax inti rajtni u l-iskoss li kelli bżonn biex jiena ngħidlek iva mela iva mela iva mela this is all we need iva mela Chasing Mondays, il-grupp ta' Chris D'Alfonso, bazat fil-Ġermanja, il-għana għal-poddatora fil-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Din is-silta li ftaħna l-podda ta' bija jisimha Iva Melale u mħawda minn album ġdid li jismu Light Years. Id-dettalji bħal dejjem permezz tal-website personal tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com fejn isibu wkoll id-dettalji dwar il-komplement tas-siltiet li għandi fil-podda tagħna llum, kif ukoll il-poddati l-oħra kollha f'din is-sensiela. Imma ħalli ngħaddu għat-tieni silta. U t-tieni silta ġejja mingħand duo li ma jidhirlix li qatt smajnihom xi darba oħra f'din is-sensiela ta' poddati u anqas individwalment tal-anqas isimhom huwa ġdid għalija. Luke Sherry li ismu jispellih b'mod partikolari ħafna u Noah Fabri. Luke Sherry u Noah Fabri għadhom għamlu EP li jismu 5 Songs for the Jilted. U waħda minnhom dik li għażilt jien jisimha Sħab.
sħab skur nintilef fi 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 Is-silta sħab mill-EP 5 Songs for the Jilted ta' Luke Sherry u Noah Fabri. U aktar kmini semmejtilkom diġa dik il-website ToniSant.com li tajb ngħidilkom huwa li permezz ta' dik il-website hemm mod kif tagħmlu kuntatt miegħi, jiena nieħu pjaċir dejjem nisma' minn għandkom, mod partikolari meta tixbdu l-attenzjoni lejn xi ħaġa oħra li forsi nkun nista' anke inkludi f'din is-sensiela ta' poddati. Sibuni wkoll permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram, il-YouTube minn fejn din il-poddata toħroġ ukoll il-verżjoni video tagħha, imma l-mod preferit tiegħi biex tagħmlu kuntatt miegħi jibqa' bħal dejjem ToniSant.com. Iż-żewġ siltiet illi mississa ġejjin mingħand żewġ esponenti illi smajnihom anke fl-aħħar żewġ edizzjonijiet. U qed nirreferi hawnhekk l-ewwel wieħed għal Rem. Is-silta illi għandna minn għandu illum jisimha Inception. Lobotomize! ħassejt il-ħażin x'għamil biex nara dan il-pjan. Destin ma ħsibx li faċli nsib il-paċi għax midwejjaq toħroġ il-ferħan mill-bib tad-dar jew salatba ta' dak l-imbierek sptar. Bil-lejl u bin-nar toħlom ħażin u tkattar għal-fejqan. Għal-fejdan tiftakar fid-dawl u tiqpa' tissakkar fid-dlam. Bla viżjoni mhux se nara quddiem jekk hux ħanejxu wara tmiem. U ma nafux minn aħna intu jien, u ma nafux minn aħna intu jien. Għax li kienu li misħu qati li tissir. Il-senjur sar fqir, il-fqir senjur kbir. Li bes sar ħafif u l-ħafif sar tqil. Differenza kontinwa l-akbar raġel sar ġakbin. Bewsa ta' ġuda saret bewsa tal-qaddisin. Xbin femnix memx wisa kull situazzjoni tal-biza. Memx ma temmix li rajtom tinsa l-bina. Iben bla missier jarmu ħajjithom għas-sob ta' nisa. Hard drugs u mem sħaba numru 9. Konsistenza fil-ħażin ħatjin għalija. Moħħi b'resistenza hemm spirtu bl-istess mistoqsija. X'qed jiġri x'inhu jseħħ, kif jista' jkun li mutu. Missier jekk teżisti fis-sir l-użu. Il-lupu jbiddel sufu iż-demilu qatt. Ħames titri f'kelma waħda u qatt mhux se tiġi fdat. Anzi aktar ma nisma' nħoss nifsi jiġi f'gatt. Marin kif tista' tibqa' tagħti każ. U ma nafux minn aħna intu jien, u ma nafux minn aħna intu jien. U ma nafux minn aħna intu jien, u ma nafux minn aħna intu jien.
Inception emmek mela minnant il-Rem li kifattilkom hija waħda minn żewġ siltiet li għanna fil-poddata ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant illum illi huma minnant esponenti illi għamilux illi smajna minn għandhom. L-oħra hija Jasmin Kwimizakis, magħrufa ħjar bħala Muse tal-Asek Rekordja dan iż-żewġ siltiet, l-oħra li daqqejtilkom milux wis fil-poddata li għaddiet jew ta' qabel jisimha Orqot u flimkien magħha Muse ħarġet din is-silta jisimha Me and My Sea. Il-mużika u l-vuċi ta' Muse hemmhekk u Me and My Sea. U qabel ma doqilkom l-aħħar silta li nixtieq nagħlaq biha illum tajjeb ukoll li nfakarkom fir-rabta li għandna mal-M3P il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt mingħand il-Multimedia Memory Preservation. U fil-verità huwa fejn inżommu it-tifkiriet ta' dak kollu li għaddej fix-xena u anke dak li ninkludu f'sensiela ta' Mużika Mod Ieħor aktar minn ToniSant.com dan huwa fejn issibu d-dettalji kollha dak illi nkun verament nkun qiegħed nipprova nżomm jien biex meta jgħaddu snin anke niftakru xi ħaġa li nkunu għaddejna minnha. Minant Renzo Spiteri, se nisimgħu hawnhekk silta bil-kliem miktub minn Giulia Prefitelli, bil-vuċi ta' Erika Muscat, din hija silta Nowhere, Nowhere.
Along the water's edge, beneath the bank where the winds blew west, I found a stone, all white and dry, and on its face a word inscribed, a name, a verb, perhaps a noun, an unknown subject that makes no sound. Limp and cold from some canal, a drowned body was lifted out. The stone, with its white face turned, revealed a story from start to end. A life not known. Mystery found, a departed soul, on this stone described. U b'dik is-silta mingħand Renzo Spiteri għana ġeneft mim tal-poddata nagħmlu wkoll fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra il-nfakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. U minn qalbi nawgurakom is-saħħa.